Il-livell ta' korruzzjoni f'pajjiżna laħaq livell alarmanti u qed toħloq skumdita kbira fost il-poplu Malti u Awċi. Dan sostnitu l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Aġus Mama waqt il-programm Spotlight fuq Net Television fejn saħqet li pajjiżna b'mod immedjat għandu jnaqqas il-korruzzjoni. Abigail Aġus Mama qalet li bl-iskandlu tal-liċenzji tas-sewqan pajjiżna laħaq livell baxx ħafna fil-waqt li ħalla impatt kbir fuq il-poplu. Dan hekk kif ingħataw liċenzji lil dawk li huma perikolużi fit-toroq minn uffiċjali li suppost għandhom iżommu it-toroq siguri. Imma l-problema l-oħra li hija ħafna iktar inkwetanti u hemmhekk fejn waqsalna f'livell baxx iktar milli kellna għalfejn żgur u li ħassu kulħadd skomdu li l-feeling li ħadna aħna milli rajna sissa fuq sfond pubbliku u li ingħataw liċenzji il-min ma kellux jingħata liċenzji. Ingħataw liċenzji il-min kien perikolus fit-toroq mir-regolatur li jagħt hemmhekk biex jassalvagwardja is-saħħa u sigurtà fuq fit-toroq. Apparti minn hekk Abigail Aġus Mama qalet li hemm bżonn ta' aktar sorveljanza fuq min jingħata tender hekk kif ħafna drabi r-riżultat ma jkunx dak li oriġinalment ikun ġie propost. Hemm ħafna tenders li jgħaddu l-procurement process li wkoll hemm ħafna affarijiet li huma questionable. Kif joħorġu, għal min joħorġu, il-flus kif qegħdin jintefqu, jiġifieri anke hemmhekk anke jekk mhux just id-direct orders dawk hemm ħafna x'nistgħu niġbru minnhom biex is-sistema tkun ħafna iktar trasparenti biex naraw nagħmlu budgeting u planning tajjeb mhux nofqu l-flus bla doċċ sewwa. Imma anke fil-procurement system stess sfortunatament mhux isir ix-xogħol tajjeb, mhux isir homework sew. Hija saħqet li fil-gvern ta' Roberta Bela m'hemmx koordinazzjoni bejn il-ministri u sejħitilhom qishom klassijiet ta' tfal imqarbin u allura f'ċertu każijiet huwa diffiċli sabiex wieħed jikkontrolla l-infiq tal-pajjiż. Qisu forsi għandu klassi ta' tfal imqarbin jew ħafna minnhom huma mqarbin sewwa. Li diffiċli żomm kontroll daqshekk. Abigail Aġus Mama spjegat mod ta' kif wieħed jista' jnaqqas il-korruzzjoni fit-tenders billi jkun hemm inċettivi għal sostenibilità kif ukoll prodotti ta' ċertu kwalità. Waħda mill-affarijiet primarju li rridu naqsu ħafna kemm jista' jkun il-livell ta' korruzzjoni li qed ikollna fil-pajjiż tagħna. Sewwa, jiġifieri din hija waħda mill-affarijiet li ma tgħinx il-mudell tal-pajjiż li tinċentiva iktar tip ta' negozju li mhuwiex healthy għal pajjiż u għal bqija tan-negozji l-oħra u għaċ-ċittadin. It-tieni waħda li nkunu qegħdin ngħidu li we need to do things better. Sewwa ġifieri l-affarijiet kollha li bdejna ngħidu ta' koordinament aħjar, ta' kwalità iktar milli kemm ħriġt permessi, iktar milli kemm ħriġt liċenzji. Meta mistoqsija dwar il-kriżi tal-tuħ tad-dawn li qalet li din ħalliet impatt enormi fuq in-nies u kien għalhekk il-Kamra tal-SMEs imbuttat il-proposta li jingħata kumpens. Kienet kriżi tad-dawl, kienet vera kriżi nazzjonali, in-negozju tħarbat ħafna, kull tip ta' negozju tħarbat għax min ma nsertax li jintlaqat, il-ftit postijiet li ma ntlaqtux, kellhom dal-każijiet bħalma semmejna ta' nies li ovvjament personalment batew ħafna u b'xi mod iridu jmorru lura x-xogħol u ovvjament tidħol anke f'ċertu riski. Kellna ċertu child care centers li ma setgħux joperaw, jiġifieri anke fuq livell ta' nukleu familjari u affarijiet hekk kien hemm ħafna tħarbit. Giulia Falzon għal Net News.